Il-ħajja tagħna magħmula minn relazzjonijiet. Min jaf kemm relazzjonijiet għamilna matul il-jum li għadda, li qiegħed jgħaddi. Kemm tkellemna ma' xulxejn, forsi l-raġel ma' martu, l-uliet mal-ġenituri, forsi ltqajna ma' nies. Il-ħajja tagħna magħmula minn relazzjonijiet. Kif huma dawn ir-relazzjonijiet? Kultant ikun hemm ftit tal-ejra, kultant ftit tal-kompetizzjoni, kultant min jikmanda min jobdi, kultant nirrabjaw xi ftit, kultant nevitaw li niltaqgħu ma' persuni. Dawn huma relazzjonijiet tagħna. Ġesu illum permezz tal-Vanġelu sempliċi li għadna kif smajna jixtieqna li relazzjonijiet tagħna ikunu relazzjonijiet ta' qadr il xulxejn. Ippruvaw immaġinaw ftit kieku ir-raġel jew il-mara jiddeċiedu fil-familja. Niddeċiedu li r-relazzjonijiet ta' bejnietna se jkunu prinċipalment ta' qadil il xulxejn. Jien se nipprova naqdil il-marti. Jien mara se nipprova naqdil il-żewġi. Niddeċiedi illi ir-relazzjonijiet kull darba li naħbtu flimkien u kull darba li naħbtu ma' nies oħra fuq ix-xogħol mal-ħbieb ikun hemm kelma waħda, il-qadi. Naqdu lil għaliex għax inħobbu lil xulxejn. Kif tkun id-dinja kieku, Kif tkun il-familja tagħna kieku? Kemm tkun sabiħa l-familja tagħna? Kemm jonqos id-gergir kieku, kemm jonqos id-dwejjaq, kemm tonqos is-solitudni, kemm jonqos l-inkwiet, kemm jonqos it-tfixkejl kieku ta' bejnietna. Kemm inkunu aħjar, kemm inħossuna aħjar, kemm għandu raġun Ġesu. Interessanti għax Ġesu il-Vanġelu jibda li kien jaf li ġej minn Antalla u sejra Antalla. Li kien jaf li kellu kollox fidejh. Kollox is-sejt tal-univers, is-sejt tas-sema u tal-art. Li kien Alla, jgħidilna San Pawl. X'għamel da? Neħħa l-mantar minn fuq. Il-mantar s-sinjal il-libsa li turi dinjità, li tagħtih valur bħala persuna, li forsi kienet tiddistingwih mhux bħall-oħrajn, mhux bħal l-iskjavi li l-sira, id lanqas libsa ma kien ikollhom imma xi ħaġa madwar il-qatt tagħhom. U Ġesu jneħħi l-mantar. Il-Vanġelu biex ikun iktar preċejs ineħħi ħwejġu kollha Ġesu. U jilbes fardal. Interessanti ħafna, San Ġwan jgħidilna li dan il-fardal mhux sempliċement poġġieh imma geżżuru miegħu. U l-verb użat juri illi tant geżżuru dan il-fardal li sar parti minn ħajtu, hemm il-kelma zoe, ħajja. Sar parti minnu, sar parti mill-persuna tiegħu. U tant sar parti mill-persuna tiegħu dan il-fardal illi meta jilbes il-mantar, wara kif qalilna l-Vanġelu, libes il-mantar, il-fardal ma jneħħiex. Għax il-fardal jagħmel parti mid-DNA ta' ħajtu. Il-fardal hu essenzjali għal ħajtu. Ara ma mmurux naħsbu li Ġesu għamel xi att ta' umiltà. Le. Ġesu jagħmel att ta' verità. Ara naħsbu li aħna meta naqdu nkunu umli. Le. Meta naqdu aħna nkunu veri. Aħna nkunu nies b'dinjità. Il-bniedem, id-dinjità tiegħu bil-maqlub ta' kif is-soltu nirraġunaw mhux kemm jikmanda, mhux kemm għandu taħtu, mhux kemm jista' jimmanuvra bħalli kieku għandu pasturi ħarrikom lawnu lem, mhux kemm hu dominanti, mhux kemm hu aggressiv, le. Il-bniedem huwa bniedem ta' valur u ta' dinjità daqs kemm hu għaddej. Irridu nagħmlu l-esperjenza fil-familji tagħna, esperjenza fuq ix-xogħol, esperjenza mal-ħbieb tagħna, esperjenza ta' qadi biex dan il-Vanġelu jurina li għandu raġun. Jekk ma nagħmlux l-esperjenza, dejjem nibqgħu bid-dubji. Jekk ma nagħmlux l-esperjenza, jekk aħna stess ma niddeċidux li l-ħajja tagħna tkun ta' qadi, allura nibqgħu imkaxkra u influenzati mir-raġuni tad-dinja. Għad-dinja bil-maqlub tagħna l-insara, għad-dinja dak li hu fuq, dak li hu jibża minnu kulħadd, dak li għandu l-poter, dak li għandu ħafna flus, dak huwa l-iktar persuna importanti. Għalina l-insara, il-bniedem ta' veru, il-Kristjan ta' veru, id-disċiplu ta' veru, u dak li bħal Ġesu
jaqdi. Il-ħasil ta' riġlejn li ser nagħmlu issa dan is-sinjal, dan is-simbolu, jalla ngħixuh illum il-lejla xi imorru d-dar, jalla ngħixuh fil-ġranet li ġejjin biex din iċ-ċelebrazzjoni ma tkunx ċelebrazzjoni li tiqafaw, imma li tkompli fil-ħajja tagħna. Jalla l-kol kemm aħna bħal Ġesu ninżlu għarkubtejna quddiem xulxejn u naqdu lil xulxejn. L-aħħar kelma. Ġesu mhux biss jaħslilna riġlejna, imma Ġesu jagħtina lilu nnifsu biex nikluh. Illum qegħdin niċċelebraw twaqqif tal-Ewkaristija. Ara naħsbu li aħna meta niġu għaw il-Knisja għall-Quddiesa niġu biex nagħmlu xi pjaċir lilu. Jekk naħsbu hekk fimna ftejt biex ma fimna xejn mill-Quddiesa. Meta niġu hawn biex niċċelebraw l-Ewkaristija, aħna nħallu lilu jħobbna, aħna nħallu lilu jagħtina lilu nnifsu. Hawn il-familji ta' tfal li se jirċievu l-ewwel tqarbina. Xi grazzja x'don, x'rigal. Għaliex? Għax Ġesu jagħtina lilu nnifsu. Hawn ukoll il-ministri straordinarji ta' tqarbejn. Xi grazzja x'don rigal. Meta Ġesu iħallina naqbduh bidejna, iħallina neħduh għand dawk li ma jistgħux jaslu hawnhekk. Ikompli jkun rigal, ikompli jkun don għal dawk li huma l-inqas ix-xurtjati, għal dawk li huma dgħajfejn f'dawn il-momenti. Il-mulejja tina li nidħlu fis-sentimenti profondi ta' din il-ġurnata u nibqgħu ngħixuhom fil-familji tagħna ħajtna kollha.